Tkompli teskala l-istorja ta' Davis Manja u l-allegazzjonijiet serjissimi li qed jiffaċċja inkluż fir-Rumanija. Fl-aħħar sigħat il-klabb Rumeni li miegħu kien jilgħab id-difensur Razvan Popa iddikjara li kien għamel investigazzjoni interna u ma rrappurtaw xejn aktar u aktar minħabba l-fatt li l-ġenituri kienu għażlu li ma jrapportawx il-każ u l-istqarrija ħarġuha issa 3 snin tard. Dan ġie dikjarat mill-klabb Università Craiova wara l-allegazzjonijiet serjissimi li għamlet Razvan Popa mal-midja Rumena. Minn dak il qaltilna l-familja ta' Popa dak iż-żmien kien hemm ħafna kontradizzjonijiet. Eventwalment iddeċidejna li nwaqfu l-kuntratt ta' Manja b'mod amikevoli għal il-klabb fi stqarrija. Filwaqt li insistew li l-uniku evidenza li kellhom kienet dik preżentata mill-familja tal-plejer. Bħalissa Davis Manja qed ikun investigat mill-Pulizija Maltija wara l-allegazzjonijiet li saru minn żewġ plejers tan-nazzjonal u qed jibqa' jiġħad li kien hemm nuqqas min naħa tiegħu. L-MFA minnaħa tagħha ħadet azzjoni mal-ewwel bis-Safeguarding Officer tal-Assoċjazzjoni qed imexxi investigazzjoni separata.